Jiena Zara għamilt artiklu fuq ktib Polena tad-Deb. Dan il-ktib kitbu Trevor Zara u ħanirrakkontakom l-istorja. Darba waħda kien hemm żewġ kuġini li kienu ilhom ma jintaqgħu u ntaqgħu għand in-nannu tagħhom. U daw żewġ kuġini kienu jaqblu ħafna u nannuhom magħhom jieħdu pjaċir u tagħhom id-dajsa. Huma la marru fuq id-dajsa nesew il-moqdief. Taraw għall-moqdief u semgħu il-nannuhom, il-missieru u l-ħabib ta' missieru semgħuhom jitkellmu fuq il-Polena tad-Deb. U daw daħlu ġolar u sabu il-Polena tad-Deb hemmhekk. U raw il-nejber tagħhom jiġġor xi ħaġa u marru jgħidu lin-nannu tagħhom. U n-nannu tagħhom wafqu u dar-raġel infaqa' jikbi għax saraq il-Polena imma mbagħad reġa' tajolhom lura. U l-Polena saret tagħhom. Minn din l-istorja tgħallimt li kulħadd jiżbalja u kulħadd jerġa' jagħmel paċi. Jiena ngħid lill-tfal oħra biex jiktbu artiklu u jibagħtuh lis-Sra Daljali.